Fl-aħħar mass meeting tal-Partit Laburista fuq il-Fosos tal-Furjana, il-Prim Ministru Roberta Bella wiet li Gvern Laburista ġdid jista' jkun man-nies f'kull pass aktar minn qatt qabel għaliex Malta illum tiflaħ aktar minn qatt qabel bl-aktar ekonomija b'saħħitha fl-Ewropa. Qal il-viżjoni tal-Gvern tibqa' waħda mibnija fuq il-kwalità tal-ħajja, stabbiltà ekonomika u aktar appoġġ lin-nies f'kull stadju ta' ħajjithom. Huwa qal il-folla ta' qudiemu biex ma tinsiex li kien hemm min fi kliemu żera dubji li s-suċċessi ta' pajjiżna ma kinux possibbli imma qal li saru għaliex kien hemm laqda. Dan politika li qal fisret li n-nies setgħu jkollhom moħħhom mistrieħ u permezz ta' moviment li qal huwa garanzija ta' direzzjoni ċara mibnija fuq ekonomija b'saħħitha. Dr. Bella qal li flimkien nistgħu nikdbu l-isbaħ kapitlu fl-istorja ta' pajjiżna. Pajjiżna li qal huwa dak kollu li għamilna Maltin, il-ġabra tal-familja, il-kultura, il-wirt ta' missirijietna. Qal li hu gburi pajjiżna u jrid jagħmlu isbaħ. Il-Prim Ministru qal li f'dawn is-sitt snin kellu privileġġ li jservi lil poplu Malti wawċi u semma kif fil-waqt li kien hemm fejn seta' sar aħjar qal li qalb il-Partit Laburista tħabbat fil-post it-tajjeb. Roberta Bella qal li t-temp mhux dejjem kien b'nazzi anzi pjuttost bil-kontra imma xogħol il-Gvern dejjem kien li jkun it-tarka tal-familji. Il-Prim Ministru deskriva din il-kampanja elettorali bħala sabiħa u pożittiva fejn qal li f'5 ġimgħat iltaqa' man-nies f'kull rokna tal-pajjiż u minn għandhom sema l-ħsibijiet u suġġerimenti biex jitfassal il-futur tagħhom u tal-pajjiż. Il-Prim Ministru qal li l-prijorità ewlenija tal-Partit Laburista hija l-kwalità tal-ħajja u sostna li l-Gvern għandu l-kapaċità jagħti aktar għajnuna. Fost oħrajn semma terapija mħallsa l-tfal b'diżabilità, aktar sostenna l-familji, tnaqqis fit-taxxa u miżuri biex aktar flus jibqgħu fil-but tan-nies. Dr. Bella semma l-IVF u qal li aktar minn 1000 tarbija twildu grazzi għal riformi introdotti minn Gvern Laburista. Sostna li l-Gvern se jkompli jsaħħaħ dawn ir-riformi biex aktar koppji jkunu jistgħu jsiru ġenituri. Il-Prim Ministru qal li l-għażla nhar is-Sibt hija bejn it-tim tal-Partit Laburista u t-tim ta' ħaddieħor. U ringrazzja l-nies għall-imħabba li wraħtu l-snin li ilu fit-tmum tal-pajjiż u li qal servit ta' motivazzjoni biex jibqa' determinat. Qal li jekk il-poplu jiddeċiedi li nkomplu mexxin se jsib kaptan bl-istess enerġija tal-ewwel ġurnata b'tim li ddeskriva bħala kompetenti. Il-Prim Ministru temba appell qawwi biex in-nies ikunu miegħu f'dik li ddeskriva bħala l-aħħar qatfa. Appellalhom biex ma jħallux lil ħaddieħor jiddeċidi għalihom u biex imorru jiġbru d-dokument tal-vot sa nofs il-lejl biex imbagħad jiddeċiedu fil-kwitt ta' darhom.